Il-kawża miktuba bil-lingwa Taljana li kienet il-lingwa użata fil-qrati Maltin 82 sen ilu fl-aħħar inqatet. Wara d-differiment waħda wara l-oħra, il-Maġistrat Silvio Meli fit-tmiem din il-kawża saħaq li s-sens komun rebaħ fuq kulħadd kif iż-żewġ partijiet laħqu kompromess. Fl-1931 kien tressaq każ dak iż-żmien jissejjaħ bħala libell iżda llum il-ġurnata hija kawża normali ta' proċedura dwar il-wirt li kien ħalla ċertu Arkanġelo Kallejja. Il-każ kien tressaq sabiex jistabbilixxi s-suċċessjoni tal-proprjetà ta' Kallejja fost in-nobiltà ta' Malta. Issa li din il-kawża nqatet din tista' titqies bħala waħda mill-itwal kawżi fl-istorja tal-qrati Maltin. Wieħed irid jara il-proċess fih innifsu li tajt għadda ta' żmien kollu xi ħaġa tissorprendik. Però biex tagħti opinjoni informata, wieħed irid jara il-verbali li jkun hemm miktuba ta' kull laqgħa ta' kull seduta biex jara liter jiġifieri il-vjaġġ li mexa dan il-proċess. Hemm tkun taf għaliex da diddew minn kollu u min kien responsabbli. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Silvio Meli qal li l-kawża kienet waħda komplikata. Din komplit tikkomplika ruħha kif iż-żewġ partijiet oriġinali laħqu mietu qabel ma ntemmet il-kawża fil-qorti u l-eredi tagħhom mietu wkoll. Fil-fatt 15 mit-30 paġna tas-sentenza kien fihom biss ismijiet tan-nies ikkonċernati fil-kawża. Il-Maġistrat Silvio Meli stqar li alla volja l-kawża nqatet uffiċjalment it-tnejn, iż-żewġ naħat kienu ilhom li laħqu kompromess barra mill-qorti kif ħassew li kien se jkun impossibbli li jistennew li s-sentenza tinqata' xi darba.